Simon Busuttil jagħmel U-turn kbira fil-Parlament. Dan kif waqt is-seduta parlamentari tal-bieraħ, Busuttil iddekjara b'persważjoni li l-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit ħadd deċiżjoni waħdu biex John Dalli ma jitressaqx il-qorti. Fatt! Fatt! Il-Kummissarju l-ġdid jieħu d-deċiżjoni waħdu illi John Dalli m'għandux jersaq il-qorti, m'għandux jitressaq il-qorti. Din id-dikjarazzjoni min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni tikkontradixxi dak li l-istess Simon Busuttil ilu jgħid għal dawn l-aħħar ġimgħat. Illi għandna kummissarju tal-Pulizija illi fuq il-każ ta' John Dalli issa jirriżulta illi waqqaf dan il-każ b'intħil politiku. Dawn huma affarijiet gravi. Il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit ilu fil-mira tal-kampanja tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fuq l-istituzzjonijiet tal-pajjiż. Simon Busuttil innifsu ilu jgħid li l-Kummissarju tal-Pulizija ma ressaqx lill-ex Kummissarju Ewropew John Dalli l-qorti għaliex kellu intħil politiku. Minkejja li kien mitlub mill-Prim Ministru Joseph Muscat biex jissostanzja l-allegazzjonijiet tiegħu, Busuttil mhux talli ma sostanzja xejn talli għażel li jisabbad saqajh u jitlaq il-barra mill-Kamra tad-Deputati. Dakinhar l-Speaker tal-Kamra ta' ruling li sab lill-kap tal-Oppożizzjoni li prima faċe kien wettaq ksur ta' privileġġ. Fis-seduta tal-erba fil-għaxija, Simon Busuttil ressaq mozzjoni biex tirrevedi l-istess ruling li ma' mozzjoni m'għaddiex mill-Parlament. Kien propju f'din is-seduta li l-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel U-turn meta jiddikjara b'mod ċar li d-deċiżjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija ħadha waħdu. Fatt! Fatt! Il-Kummissarju l-ġdid jieħu d-deċiżjoni waħdu illi John Dalli m'għandux jersaq il-qorti, m'għandux jitressaq il-qorti. Jekk il-Kummissarju tal-Pulizija ħadd deċiżjoni waħdu, mela fejn kien l-idħil politiku li tant ħanbaq fuqu l-istess Simon Busuttil?